F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura magħna, grazzi tal-li qegħdin issegwu niskataw kif għattilkom fl-introduzzjoni. Ibqgħu magħna il għaliex għandna lil Kane Said illi huwa il-manager tal-komunikazzjoni fih dan il-Fondazzjoni Lob Responsabbli u rċevejna messaġġ minn ħadd mit-telespettaturi tagħna illi naħseb dan il-messaġġ li rċevejna jixed ħafna sitwazzjonijiet li se ngħaddu minnhom jekk Alla jrid fil-ġimgħat li ġejjin għaliex wasal propju anki il-kompetizzjoni Ewropea tal-futbol internazzjonali dik li hija magħrufa l-Euro 24. U min jaf kemm ikun hawn nies illi forsi jabbużaw ftit anki allura jilagħbu fuq it-tim favorit tagħhom. Kif aħna Kejn? Ninsab tajjeb, Angela, nsellimlek l-ewwel ħaġa nsellim lit-tim kollu wara niskataw lit-telespettaturi. Aħna ngħidulek grazzi anki tal-qiegħed magħna di l-aħħar darba llum. Ekku. Jiena nirringrazzjak. Għaddit skeda oħra. Kif jgħaddi żmien hux? Jiena fil-verità meta qed jiġu l-mistednin u qed nirrealizza li qed ikunu tal-aħħar kellna illum kellna il-psikoterapista kienet tal-aħħar, il-biraħ kellna hairdresser, mistednin oħra li kienu tal-aħħar, illum kellna hairdresser. Qed tifhem jiġifieri qed nirrealizzaw li wasalna vera fl-aħħar tal-iskeda. Ekku, iż-żmien laqqas tkun taf kif jgħaddi. Issa kemm ikun għaddej, tibda tgħid ma' Doffi kif se jasal l-aħħar tal-iskeda m'għadda, għaddi skeda oħra. Kejn, irċevejt messaġġ minn ħadd mit-telespettaturi tagħna u inkwetata illa li xqaltilna bħalissa naturalment kulħadd qed jitkellem anke dwar dawn il-kompetizzjonijiet li se jibdew il-Euro 24, kompetizzjoni li ġib magħha tendenza għal aktar betting u lob tal-azzard u fil-fatt din il-persuna qaltilna li diġà bdiet bl-ansjetà għal fatt li hija nkwetata għax it-tifel tagħha għandu dan il-passatemp. Passatemp huwa sabiħ li jkollok daqsxejn ta' passatemp, però stqarret magħna anke fil-messaġġ li bagħtitilna illi għandu tendenza illi jibda jilab u jżid fil-lob sfortunatament għax din il-Euro 24 iżjed ma jgħaddi żmien iżjed issir forsi akkanita. U naturalment batet lilna biex tkun tista' tigwida u qed titlob l-għajnuna. Iva, tali avvenimenti sportivi, Angela, tritu ma triċ, iżidu ikabru fit-tendenza tal-sports betting. Sports betting x'inhu? Sports betting huwa lob tal-azzard immirat lejn lobbiet sportivi, avvenimenti sportivi. Il-Euro 2024 qiegħed magħna it-tendenzi ta' żieda fl-sports betting hija reali u ma rridux ninsew ukoll li bl-avvanzi fit-teknoloġija llum il-ġurnata tista' tirriskja flusek, tista' tilab flusek fil-kumdità ta' darek waqt li l-logħba tkun għaddejja tilab fuq it-tim favorit tiegħek, eċċetera, eċċetera. Din l-attività ma fiha xejn ħażin, Angela, ejja nibdew minn hemmhekk. Jumejn ilu il-mara tiegħi qalt li tgħid nilab xi ħaġa fuq l-Ingliżi dis-sena forsi ma tafx kif. Dilettanta. Qedtela għandkom ċans kieku. L-importanti, Angela, li ikun hemm il-bilanċ. Hemm mod li inti tħaddan l-attività għal qalbek, tirrikreja ruħek, tieħu pjaċir ma' sħabek, mal-familja tiegħek tara dan l-avveniment sportiv u ikollok budget u inti tonfoq timxi skont dak il-budget. Issa, jekk inti telbek, ejja npoġġuha hekk, telbek il-kilba għal-famuża rebħa, sfortunatament iva, kif avvenimenti sportivi bħal dawn iwaslu għal ħafna pjaċir, ħafna gost u għal min jaf jilab bilanċ, ħafna sodisfazzjon ukoll, iva jista' li jwassal għal reperkussjonijiet.
Fil-verità din l-om hija nkwetata ħafna il għaliex taf it-tendenzi anki tat-tifel tagħha jibda jilab imma t-tendenzi huma li iżid anki fil-betting. Jiena il-parir li nagħti mhux lil din l-om imma l-aktar lit-tifel tagħha li kemm jista' jkun iżomm mal-limitu finanzjarju tiegħu, iżomm mal-limitu ta' ħin ukoll. Hemm mod li inti tilab fuq it-tim favorit tiegħek, hemm mod li inti tilab fuq it-timijiet kollha. Jiġifieri rridu nżommu kollox taħt kuntest. Irridu nżommu kollox f'bilanċ u jekk naraw li isma' għaddiet din il-logħba partikolari ma naħsibx li kelli fuq daqshekk. Taħsibx fik biss, imma aħseb ukoll fil-persuni tal-madwar. Aħseb ukoll fuq liedek. Aħna hawnhekk maħniex nitkellmu normalment ma nġibux eżempji ta' min jiżbalja darba Angela, jiżbalja darbtejn u jitgħallem mill-iżball, jiġi konxju, dik hija ċirkostanza ideali. Normalment aħna l-fondazzjoni nisimgħu b'każijiet fejn tidħol l-attività patoloġika, jidħol il-vizzju, fejn mhux talli persuna tilab fuq it-timijiet kollha, imma fuq kull logħba tilab fuq kemm jingħataw corners, kemm jingħataw karti sofor, kemm jiskurjaw goals, kemm eċċetera, eċċetera. Hawnhekk taf nixtieq ħanwaqfek ftit għax inti għadek kemm semmejt xi ħaġa, tisimgħu ħafna stejjer anki fil-fondazzjoni. Kemm importanti anki s-sapport allura bħal din l-om diġà nkwetata t-tifel tagħha. U mhux biss, mhux is-sapport biss, imma inti qiegħed hawnhekk biex taqsam l-arfin tiegħek biex tigwida lil dawn in-nies. Kemm importanti f'każijiet bħal dawn illum qabel il-Euro 2024 illi dak li jkun jibda jwitti it-triq anki lil għal dawn in-nies. First and foremost, l-arfin huwa importanti ħafna. Ġejja il-kompetizzjoni, isma' importanti li jekk jiena natwa din l-attività ta' sikwit, importanti nsaqsi ċertu mistoqsijiet li l-nifsi, Angela, kif dejjem nirrepeti. Qiegħed nimxi skont il-budget tiegħi għandu ikun rivedut jew dejjem jien qed nimxi mal-istess budget i kemm hi l-paga. U din assumi li kuljum jiena mhux ta' darba kultant għax la darba dan huwa perjodu x'hekk ta' Ekku importanti li nżommu lilna nfusna in check. Jiġifieri mhux biss l-arfien li nsaqsu ċertu mistoqsijiet lilna nfusna, imma jekk naraw li qed niżgarraw u qed niżgarraw mhux ta' darba ta' ma qed niżgarraw regolarment fuq xahar ta' kompetizzjoni jiena spiċċajt mhux talli minn taħt, imma spiċċajt darbi mal-ħajt finanzjarjament u kaxkart lil uliedi u lill-familja tiegħi miegħi, hemmhekk iridu nirrikonoxxu li għandna bżonn is-sapport ukoll. Din l-istampa naħseb importanti li naddu messaġġ biha illa li illum persuna tista' tkun qiegħda komda d-dar għandek il-kard fidejk u mill-kumdità ta' darek tista' naturalment anki tilab dan il-lob tal-azzard. L-aċċessibilità llum il-ġurnata hija faċli immens, Angela. Kont nitkellem fuq is-sapport. Importanti li l-persuna li jkun għaddej minn sara jirrealizza li għandu bżonn is-sapport u l-fondazzjoni lob responsabbli għalhekk ġiet imnedija, Angela, biex tipprovdi għarfien mhux biss qabel avvenimenti bħal daw, imma għarfien li min jismani nittama li jġorru miegħu sena sħiħa. Avvenimenti jiġu u jmorru, imma jekk nidħlu fil-vizzju patoloġiku fl-attività kompulsiva mhux faċli biex tineleb. Każijiet ta' suċċess ikun hemmhekk, imma l-irkupru mhux xi ħaġa ta' minn issa għal għada. L-irkupru trid paċenzja, trid support speċjalment mill-persuni tal-madwar u jrid ikollok kuraġġ u gazz, dejjem ngħidha jiena, gazz li taqleb il-folja ta' ħajtek għall-aħjar.
Sa situazzjonijiet bħal dawn, ideali li jilagħbu blob responsabbli jew jekk imorru għall-estrem li ieħor idealment forsi tigwid ma nafx anki intom bħala fondazzjoni tgħidulhom biex jieqfu kompletament. Ara, skont il-każ, jekk inti għandek persuna li żbalja darba, darbtejn, tlieta, ġiet tas-sapport mill-ewwel u naraw li il-persuna hija konxja, il-persuna lesta li l-ħsara li għamlet tirkupraħ u hemmhekk ma fiha xejn ħażin. Normalment aħna jiġu persuni għandna fejn jibdew bl-irkupru, ikollhom dik il-famuża relapse, il-persuni tal-madwar Angela mhux faċli għalihom. Jiena dejjem nirrepeti, il-persuna li għaddejja mill-vizzju għandha bżonn is-sapport. Imma anke l-persuni tal-madwar għandhom bżonn is-sapport. Imma ejja ma nħarsux lejn in-negattiv, ejja nħarsu lejn il-pożittiv, ejja nħarsu lejn il-pjaċir li jagħtu avvenimenti bħal dawn, minnu dilettant, minnu entużjast tal-logħba tal-futbol jitpaxxa kif jgħid il-Malti u għaliex le jekk inti għandek tilab ammont ta' flus dejjem taħt budget, taħt kontroll, għaliex le. Għati ċans. Imma jekk tara li qbist il-budget, il-but qiegħed jixxotta bil-mod il-mod u inti m'intix tirrealizzanzi kważi kważi qiegħed tinnega u tikdeb ma' tal-familja, hemmhekk reperkussjonijiet soċjali, emozjonali, ta' stress, jiġifieri persuni jaqgħu anke fid-dwejjaq u f'depressjoni. Jekk persuna tirrealizza li għax mhux dejjem jindunaw persuni li jkunu għaddejjin minn dawn is-sitwazzjonijiet li għandhom problema, anki sfortunatament kif semmejt inti jispiċċa li l-but tagħhom ikun ix-xotta, imma xorta ma jaċċettawx il-fatt li għandhom problema. X'jiġri f'dak il-każ? Iridu tal-familja jistgħu naturalment javviċinawkom huma mbagħad intom tgħinu lill-persuna diretta għax dawk li jiġu għall-għajnuna ikun diġà aċċettaw li għandhom il-problema. Ara, ikonna każijiet, Angela, mhux dejjem semmejta li iċemplunna persuni tal-madwar il-maħbubin tal-ivvizzjati u isemmulna l-karba tagħhom, ġifieri jiddeskrivu ċirkostanzi, il-persuna fiex daħlet il-familja kif u x'fatta. Kif niġu għassejunno nindunaw li il-persuna li tkun għaddejja mill-vizzju mhix taċċetta. Jiġifieri kif niġu għassejunno tal-appuntament ejja ngħidu hekk. Nispiċċaw ma jiġux, kif nippruvaw we provide feedback naraw x'ġara, nindunaw li l-persuna ma ċċettax, mhux qed jaċċetta li qiegħed f'sara. Jiġifieri importanti li jekk nindunaw, normalment ikun tard wisq finanzjarjament vera, imma jekk nindunaw li il-maħbub tagħna, il-maħbuba tagħna għaddejja minn sara finanzjarju minħabba l-vizzju tal-lob tal-azzard, kemm jista' jkun, Angela, naf li mhux faċli, imma kemm jista' jkun wan ninżommu kalmi. Tu rridu nkunu paċenzjużi għal-maħbuba tagħna, trid rridu nuru l-vera mħabba u kemm jista' jkun nissapportjaw nikkomunikaw mal-persuna. Ikollna każijiet fejn kemm l-ivvizzjat u kemm il-persuni tal-madwar jiġu b'mod rikorrenti għas-sapport, imma one fine day back to square one. Hemmhekk nammira il-kuraġġ kbir tal-persuni tal-madwar u l-gazz li l-persuni tal-madwar juru fġieħ l-imħabba li jkun hemm bejn il-koppja. Mhux faċli, iċ-ċirkostanzi huma sensittivi immens, Angela, mhux faċli li taħfer darba, 2, 3, imma kemm jista' jkun irridu nippruvaw. L-għajnuna qiegħda hemmhekk, sapport qiegħed hemmhekk, mhux biss min-naħa tal-Fondazzjoni Angela llum il-ġurnata, Setqa, Caritas, il-lob tal-azzard aktar qed ikun diskuss
hemm barra u s-support aktar Xi fisser dan kejn illi qed jiżdied? Le, jiena ma ngħidx li qed jiżdied. Il-medja ta' kemm persuni ħossu l-vizzju ta' kemm persuni minn dawk li jattwaw l-attività tal-lob bi flus mixi mal-medja Ewropea. Jiġifieri le, ma ngħidx. U lanqas ngħid li tali avvenimenti sportivi iżidu il-persuni vvizzjati, imma jiena dejjem ngħid li tali avvenimenti iżidu it-tendenza. Jagħmlu ilek aktar faċli li inti tilab. Għaliex? Għaliex lobbiet ta' kuljum kif inti qed u l-medja dejjem tippuxja l-avveniment per se. Pero aħna nħeġġu l-telespettaturi tagħna pereżempju bħalissa fuq l-iskrin qed jidher il-helpline 1777 jekk hemm xi persuni li jixtiequ forsi aktar informazzjoni dwar il-fondazzjoni, illa għaliex il-fondazzjoni qed tagħmel ħafna ġid, qed taħdem anki sabiex tkun tista' tgħin lil dawn il-persuni u lil maħbubin tagħhom biex jerġgħu jsibu saqajhom u naturalment jirritornaw anki għal ħajja ta' kif kienet tkun qabel. Kejn m'hemmx għalfejn referenzi, jiġifieri dak li jkun jista' jaqbad jiġi għandkom u jitlob għall-għajnun huwa stess. Yes, idealment iċempel fuq il-linja ta' support nazzjonali, nisimgħu il-karba tal-persuna u nimxu minn hemmhekk. Nimxu jkun hemm min ikun irid jeskludi lilu nnifsu, jkun hemm min ġast ikun irid jitkellem. Jiġifieri hemm modi ta' kif verament jista' joħroġ minn din is-sitwazzjoni. Ikun hemm min fejn ikun jixtieq aktar għajnuna professjonali ta' counselor, psikjatra, psikologu. Nimxu pass pass, l-importanti li min iħoss il-bżonn s-support jagħmel il-kuraġġ u jċempel jew jikkuntattjana kwalunkwe mezz possibbli l-fondazzjoni tħaddan. Jiena nixtieq nirringrazzjak Kejn anki tal-support li tagħti direttament anki lilna ta' niskata bl-informazzjoni kollha li taqsam magħna. Nawguralek is-sajf it-tajjeb intom tibqgħu għaddejjin fis-sajf. Iva, mela nibqgħu għaddejjin. Nixtieq nirringrazzja lilek, Angela, nirringrazzja lit-tim kollu tal-opportunità li ta' kull sena tatuna biex nipprovdu l-għarfien lil kull min ikun qed isegwina. U nirringrazzjaw il-Jean-Pierre Jean-Pierre huwa il-link li għandna bejnietna biex finalment ikunu nistgħu nwasslu anke dawn il-tarif illi naturalment jippreparawna anki għal professjonisti tagħna. Kejn grazzi. Grazzi lilek. Nawguralek is-sajf it-tajjeb lilek u l-familja tiegħek kollha. L-istess. Sa dan it-tant ħalli